Bonġu tfal, nilqawkom għal storja oħra magħna. Illum għandi naqra affarijiet qudiemi mhux ħażin jiena, x'għandi hawnhekk? Ikel? Kollha imma huma affarijiet tal-ikel dawn. X'hemm tal-ikel? Ejja naraw daqsxejn x'għandna tal-ikel. Ngħidu li x'ħobża eżed veru ħobż hija, imma x'in? Ħanina, x'għandna iżjed tal-ikel? Pudina tan-nanna tajba, biċċatina. Li x'inhija din? Mandolina. Għandna affarijiet oħrajn tal-ikel. U tursina. Mela kemm għandna affarijiet tal-ikel? Biex inħarsu daqsxejn ħana rodduhom. Għandna waħda, tnejn, tlieta, erba', ħamsa. Tajjeb, mela għandna ħames affarijiet tal-ikel. L-affarijiet l-oħra nikluhom. Le, x'għandna l-affarijiet l-oħra? Kuċċarina, lattina, sekina, m'għandux jaqsam il-ktieb, m'għandux jaqsam l-arloġġ. U Petrina, fejn insibuhom dawn l-oġġetti għalkemm ma nikluhomx? Ġewwa d-dar imma f'liema kamra partikolarment insibuhom. Fiċ-ċina, mhux veru, nużawhom biex niklu. Pereżempju aħna nistgħu nagħmlu il-pudina fuq il-flattina, mhux vera. Issa jiena naħseb illi Ġulja li Adrian waqt li kienu qegħdin jgħidulna l-affarijiet x'inhuma. Ma kienux naħseb attenti ħafna, intom indunajtu. X'indunajt inti? Li wara dawn kollha inqas. Dunajtu intom illi l-klim kollha jispiċċaw dak l-istess ħoss jiena. X'ngħidulhom dawn il-kliem li kollha jispiċċaw bl-istess ħoss? Ngħidu illi huma kliem illi jirrimaw. Kelina li Iva, infatti għala Ġulja li nirrimarka tilna xi ħaġa li għandna fil-faċċata tal-ktieb għandna isem Kelina. Elek ngħiduhom wara xulxin. Tinnutaw illi jirrimaw, ħanerġgħu ngħiduhom, ħanibda mill-isem jiena. Kelina, panina, kuċċarina, sufarina, tursina, plattina, pudina, aġina, vetrina, mandolina, sikkina. Indunajtu issa? Dawk huma kliem illi jirrimaw, kliem illi jirrimaw. Tajt għalfejn ġibthom jiena, x'għandhom x'jaqsmu llum? Għal-ktieb. Ejja ħanħarsu daqsxejn lejn il-faċċata tal-ktieb. X'għandna hawnhekk? Kelina, plattina u nemla. Nemla tirrima ma' l-kliem l-oħra Kelina, tirrima ma' le ma tirrimax. Ma tispiċċax bina bħall-oħrajn tajjeb. Mela, kif għedna fit-titlu tal-ktieb għandna Kelina, imma huwa Kelina biss l-isem tal-ktieb. X'ismu l-ktieb? Il-Nemel ta' Kelina, għandha n-Nemel din. Tħobbuhom in-Nemel intom? Ġiklulna l-ikel. Normalment ġiri għattu attenti tarawhom in-Nemel iġorru ftit li kell jimxu serbut wara xulxin u jieħdu l-ikel għal-ġol ħofra tagħhom jaħsnu l-ikel. Qod attenta ġieli ta' qatt ma rajna bħal di. L-illustratriċi hawnhekk iddeċidiet li tirrappreżenta n-nemla b'dan il-mod. Imma sarfa, il-mod li konna rajna nemla sajra tiġġor nemla mietet kbira. Jista' jkun ukoll iva, jista' jkun iġorru lil xulxin. Jekk ikunu fl-ambjent naturali importanti li n-nemel inħalluhom bikwietom tajjeb. Inħalluhom jgħixu, mhux ħajdejquna ġbent li qegħdin fl-ambjent naturali tagħhom, m'għandniex għalfejn indejquhom. Ekku, narawhom biss, nqogħdu nosservaw kemm jaħdmu bil-għaqal, Wara xulxin, jimxu serbut wara xulxin, veru. Som soldati, veru. U għahnek konna nimxu meta marru barra mill-klassi. Ġieli nseritajtkom għaddejjin, veru. Mhux qed naraw allura fil-faċċata tal-ktieb mela,
Fuq dik il- Kelina, Plattina u Nemla. u fuq dik il-plattina, hemm xi ikel. Le, meta għattuha Nemla. Tajt in-nemla, infatti jekk tinnutaw hawn naqra frak hawnhekk. Tajt in-nemla ġarret kollox. Jek kollox. Miftuħ. U forsi qiegħed jgħandha hawnhekk biex u ħalqu miftuħ. Min jaf, tada kemm kienet ħafna, għandha zaqqa mimlija. Taħsbu li dik Kelina da tieħu gost li qed tagħmel in-nemla? Le, ma naħsibx. Jekk jiklulna li keltana, ħadd maħseb ma jieħu pjaċir. Tajjeb, hawnhekk ma dawra ara bħala bordura u għandna wkoll ħafna nemel differenti hawnhekk. U fuq hemm Nemel. Ma tħobbx li għandna. Qed iġorru l-affarijiet. Forsi ma tantx jiġru, imma qegħdin iġorru l-affarijiet. Tajjeb. Mela, parti t-titlu tal-ktieb għandna xi ftit kliem ieħor hawn isfel. Dimek, U Tanja Muska. dawk huma l-awturi ta' dan il-ktieb li kitbulna l-ktieb. L-istratur. L-illustratriċi hija Sue Flask, mela l-istampi tenġi tomna Sue Flask. Tajjeb, ħandawar fuq wara jiena. Ħarsetta. Qabel ma nħarsu lejn il-ħarsetta, ejja naraw daqsxejn x'għandna hawnhekk. Il-plattina, il-ħobza, X'ngħidula hawnhekk? il-plattina, Panina, il-sufarina, il-pudina, il-kuċċarina, il-ħagina, l-ġina da fuq il-kuċċarina tagħna naqra kbira. Però man Solina, il-kuċċarina, wara jaqgħu tara ekku l-vetrina kbira tkun aħna tagħna żgħira ma ġibrix vetrina kbira ta' veru tagħna tal-lum. Mhux se nġorru l-vetrina, ġibna waħda tal-lum aħna. Ekku, però wara jekk tinnutaw il-vetrina wkoll hawnhekk qiegħda għalkemm medix kollha fuq il-plattina, għandna kważi kollox fuq il-plattina barra l-vetrina. Tajjeb, aħna tagħna din hawnhekk il-mifruxin mhux fuq xulxin bħal medin fuq wara ta' dan il-ktieb. Tajjeb, ħanaqra il-ħarsetta jiena issa. Xi ġrala Kelina hekk kif daħlet fil-kċina? U x'sar? Is-sufarina, il-kuċċarina, is-sikkina, il-mandolina, il-panina, il-plattina, l-aġina, it-tulsina, il-pudina u l-vetrina. Dawn l-affarijiet kollha donhom ġaralhom xi ħaġa. Tajt xiex, seta ġralhom dawn l-affarijiet kollha. Tajt. Jibduhom ġo toqbad ġo taħt l-art, fil-ħamrija. Hawnhekk ikollna iva fil-ġnina, raġili rajna xi nemla hawnhekk. Tajjeb inħalluhom jgħixu bi kwietwa, mhux vera. Tridu x'nibdew nħarsu lejn il-ktieb. Mela, x'ħadd għażel Odrien inti biex tkun tista' qilbilna l-paġni? Il-vetrina? Bidejk il-vetrina u inti Ġulja Lynn. Sufarina naqa' żgħira. Nfakkarkom ħaġa aħna hawnhekk għandna sufarina u sikkina, però għax hawnina magħhom aħna ma nilagħbux dawn l-affarijiet, jiġifieri ħanużawhom għall-istorja u se noqogħdu attenti. Tajjeb, kull kuċċarina Ġulja Lynn, tajjeb, mela Ġulja Lynn u Odrien għażlu żewġ affarijiet. Għax tieħu n-nar, mela dawk ma nilagħbux bihom, tajjeb. Ekku, ma ġibnijiex, m'għandix nambija, x'aħna safarina biss għandna bżonn u issa tkunu tafu għalfejn. Però nfakkarkom li dawn mhumiex affarijiet tal-logħob jiġifieri ma nilagħbux bihom. Aħna ġibnihom biss biex narawhom u wara ħanerfgħuhom mhumiex ħajilagħbu bihom. Sabiħa, sabiħa ħafna Kelina. Jaqblu l-kuluri. Tajjeb, ejja ħanibdew inħarsu lejn il-ktieb. Fidejk, Odrien.
Il-vetrina mela. Għaw fejn qiegħda? Ċina. ċina. ċina għandux ina A. Ekku, għandna kelma oħra mela tispiċċa bl-istess post ina. Bħal plattina, ċina, kelina, kollha jirrimaw tajjeb, mela għandna kelma oħra bravi. Kelina ġiet mix-xirja. Hija tagħmel xirja kbira u n-nhar ta' Sibt. Kelina daħlet fil-ċina biex tpoġġi l-affarijiet f'posthom. Hija sejra l-qudies tas-sitta. Ħasibek tagħmlu intom wara li tagħmlu x-xirja, tmorru ħadd tpoġġu l-affarijiet f'posthom mhux veru ma tħalluhomx jiġru fuq il-bank taċ-ċina. Kienet se tagħmel Kelina. Mhux nieħallu nofs tal-lajt. Nerfaw u nagħmluhom f'posthom fil-ċina. Issa, kif qegħdin taraw hawnhekk, għandna arloġġ. Issa aħna llum iddeċidejna li nġibu arloġġ ukoll magħna, aħna sibna ktieb illi għandu arloġġ miegħu. Mhux ħanaqraw l-istorja ta' dan it-tieb, però ħanużaw għax ħanaqraw dak, però ħanużaw l-arloġġ tiegħu. Għazdan tal-arloġġ u għapanis. Ekku, l-arloġġ huwa l-istess. Ġifieri intom tistgħu tagħmlu bħalna jsibu xi arloġġ li għandkom għax iktieb ieħor u tużaw lilu bħalma ħanagħmlu aħna. Xi ħaġa ta' għandu arloġġ. Ma min m'għandux. Kollu pereżempju xi arloġġ maħsieb jista' jużah mhux għalma dak il-ktieb biss, imma jużah għalma kodba oħra biex bekk dejjem jitgħallem il-ħin. Imma l-arloġġ biss. Imma ġosta ħaġa biss. Mela, ħanibda minnek issa, tix tirranġana l-arloġġ bħall-arloġġ ta' Kelina. Ħarsens naqra lejh. Hija qalet li sejra l-qudies tas-sitta, imma għadhom mhumiex is-sitta eżatt. Mela hija ħanirranġaw. Ibsa, xiġbor. Għamilha fuq il-milda issa. Mela, hi qalet li sejra l-qudiesa tas-sitta, mela għadhom mhumiex is-sitta, kważi s-sitta, isa kważi s-sitta. Orijulna dal xejn. Tajjeb, mela dak ngħidu li huwa is-sitta neqsin ħamsa. X'taħsbu għandha ħin biżżejjed biex tasal il-Knisja u tkun fil-ħin għall-qudiesa? Għax il-qudiesa fis-sitta, nispera ma toqgħodx il-bot il-Knisja jien, nispera ma toqgħodx il-bot. Tajjeb, mela huma bħalissa 6 u 5 fadlilha 5 minuti biex tibda l-qudiesa. Ġurja lin fidejk. Sadattant Oġrien lilek ħanatik l-arloġġ biex terġa' tirranġalna l-ħin. Ħalli ġdan, ħares sewwa lejk sadattant, ħalli tirranġalna l-arloġġ. Jiena ħanaqra. Fil-ċina daħal in-nemlu ta' sura. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu issu farina. In-nemlu sejjer min hemm hawn. Ena xini l-ewwel ħaġa li ħada Issu farina. x'jambija, X'jambija su farina dan in-nemlu. Affessarna kull ma. Żgħar ma kollox ħajjieħu mela, mhux affarijiet ta' ikel biss qisu, anka su farina. X'kien sar Adrian, orijulna ftit. Laħqu għaddew 20 minuta mela mill-ewwel law, issa saru is-6 u kwart. Kelina fejn qiegħda? Il-quddiesa. Mela nemlu, issa bdiet il-qudiesa la 6 u kwart, mela nemlu għal-qalbu għax la m'hemmx Kelina. Jista' jagħmel li jrid, għax ħadd met jara. Ħaniġu għalija. Kull ktieb Ġulja lin inti sadattant ħalli tirranġalna l-arloġġ sa ma jiena naqra. Ċelina mela fuq il-mejda telfex. U ranġalna l-arloġġ inti. Fil-ċina daħlet in-nemla ta' rixu. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu l-kuċċarina. In-nemla sejra min hemm hawn. Din l-istess nemla tal-ewwel.
Nemla oħra, nemla oħra. L-ewwel kellna n-nemlu. Iva, dan nemlu kien biż-żarbun, il-nemlu ta' sura għandu żarbun saqajh. Għajdal, mela n-nemla ta' sura ta' rixu. Tnejn mistaqajn biss għandhom iż-żarbun, tajjeb. Mela, u n-nemla ta' rixu għandha fjura, u li jibsa l-fardax. X'ħadet din, x'ħadet? Il-kuċċarina. U x'ħin sar issa? X'ħin sar ġurnalin? U nofs, is-sitta u nofs. Mela mill-ewwel law, kemm għadda ħin? Għaddit kwarta, 15 minuta. Għadha d-dejja l-qudiesa tajt. Naħseb la Kelina mhux hemm, naħseb għadha d-dejja l-qudiesa. Tiġajla nofsija d-dejja l-qudiesa la bdiet fis-sitta. Speraw li ddum naqra oħra. Għax inkella tiġi u ssib il-nemel fil-kċina. Ejja ħanqalbu. Istess din tajt il-nemla jew xi nemla oħra? Nemla oħra? Id-dublet din, ħanaraw daqsxejn min hi. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' ċeċa. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu s-sikkina. In-nemla sejra minn hemm malawn. X'ħadet din mela? X'ħadet din? Li mhux ħanilabu biha, tajjeb. Tajjeb. Mela n-nemla ta' ċeċa ħadet is-sikkina. Tajt se tagħmel bis-sikkina din. U ħanara rranġajtulna l-ħin. Ma naħsibx aħjar tgħinha ftit, Ġulja lejn inti. Ejna ftit. Għaddit kwarta mill-ewwel lawn. Għaddit kwarta mill-ewwel lawn. Mela saru is-seba' neqsin kwart, Jaddew saru s-seba' neqsin kwart. L-arloġġ irranġajnieh. Daqt is-seba', daqt is-seba'. Nispera li ddum naqra iktar il-qudiesa jien. S'issa waslet Kelina? Le. Għada ma ġietx. Fil-kċina taħal in-nemlu ta' bigu. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu l-mandolina. In-nemlu sejjer minn hemm malawn. X'ħan Adrian mela? In-nemlu ta' bigu il-mandolina. Għal-mandolina. Innu tajtu li dan huwa l-ewwel oġġett tajkel li ħadu. X'dinja, għandhom xi jiflu issa, għandhom biex jqaxruha tajt. Din is-sikkina jekk iridu, għandhom is-sikkina. Saru s-seba' kemm ilha li bdiet il-qudiesa? Sitta kellha tibda, mela ilha sija li bdiet il-qudiesa. Waslet biex tiġi jien. Le? Sejra x'imkien ieħor wara Kelina tajt. Fejn sejra tajt Kelina? Min jaf. Ejja ħanqalbu l-paġna. Dak irranġajtulna l-ħin inti l-ewwel bil-ħaq. Irranġajtuh l-estate tajjeb ukoll. Le? Għax jax qed naraħ tajjeb għalhekk, ta'? Is-seba' urjulna mela qabel ma nqalbu. Ħanqalbu nruħ fl-imkien u ħanqalbu l-paġna Adrian mela. Darranġa l-ħin. Sadazzan sa ma jiena naqra ħanaraw minn hawn issa. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' kama. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu l-panina. In-nemla sejra minn hemm malawn. X'ħadet in-nemla ta' kama? Il-panina. Seb għandhom jiena biex jaqsmu għal-panina diġà xħadu s-sikkina hux. X'ħin sar issa Adrian? Tajjeb,
is-7:15 għaddit kwart oħra mill-ewwel law u ġiet nemla oħra din in-nemla rawha. Libsa l-kuruna fuq rasa. Isa ħej. Nemla għandna miktub, nemla naħseb qed trid tagħmilha ta' prinċipessa jew ta' xi reġina din. Tajjeb, mela, l-arloġġ imur għand min imissu u ħankompli naqra jien. Fil-ċina daħal in-nemlu ta' fulu. Ejja ħansarma kull mawn. Ħanieħu l-plattina. In-nemlu sejjer minn hemm mal-hawn. X'ħa Adrian, x'ħa? Orilna ftit il-plattina. Hemm il-plattina. Mela nagħmluha fuq il-mejda nerġgħu. U x'kien sar issa Ġulja Lynn? Is-7:15 issa laħqet għaddiet kwarta oħra. Tajjeb laħqet għaddiet kwarta oħra saru is-7:30. Ħanaqilbu l-paġna fil-vetrina. Irranġalna l-arloġġ sadattant Adrian inti. X'għandha f'għajnejha din in-nemla? Il-nuċċali din in-nemla. Ħanaraw. Fil-ċina daħlet in-nemla ta' nagħtu. Ħanaqra. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu l-aġina. In-nemla sejra minn hemm mal-hawn. Se tagħmel biha din l-aġina? Ma tistax tikolha hekk. Trid bil-fors. Jew tagħmel xi gallettini biha, jew tagħmel xi torta, iva jekk ninnutaw hawnhekk. Għata tbiċċa minnha isa. Ekku. Ekku, bravi. Innutaw xi ħaġa. Innutaw xi ħaġa tajba Ġulja Lynn u Adrian. Fuq il-bank tal-ċina, l-ċina kienet sħiħa, Kelina ħallita. Però issa li ġiet in-nemla ta' nagħtu, għata tbiċċa minna rawha u din l-ġina bdiet tiċkien. Irranġajnih l-arloġġ sadattant. Ejna ftit, Ġulja Lynn inti, ejna ftit. Insar, it-8 neqsin kwart, dej il-ħin ġmielu, waslet Kelina. Le, nalla x'issibda n-nemel kollu doċċina kieku. Ħanaraw. Fil-ċina daħlet in-nemla ta' bażi. Ejja ħanżarma kull mawn. Ħanieħu werqa tursina. In-nemla sejra minn hemm mal-hawn. X'ħadet Adrian mela in-nemla ta' bażi? Tursina. Ħadet werqa tursina. Se tagħmel biha tajt, Intom x'tagħmlu biha kieku werqa tursina? U tagħmlu xi froġa tajba, bit-tursina. Tajjeb, ejja ħanqalbu. Min il-ħin qabel xejn x'ħin sar Ġulja Lynn? Saru? Saru 8, mela kemm għadda ħin minn x'ħin ħarġet, minn x'ħin bdiet il-quddiesa? Kienu 6, x'ħin bdiet il-quddiesa? 7, 8, mela kemm għadda ħin? Għaddew satejn, laħqu għaddew satejn. Għada ma ġietx. Hawnhekk hawn xi ħadd iħobb il-ħelu qisu, hawn xi ħadd iħobb il-ħelu. Għandha fuq rasa din in-nemla, nemlu. Il-kappell ta' x'tamin il-kappell? Il-kappell tal-kuk. Il-kappell tal-kuk xi ħadd iħobb isajjar naħseb.
Fil-ċina, fil-ċina daħal in-nemlu ta' xaku. Ejja ħansarma kull mawn. Ħanieħu l-pudina. In-nemlu sejjer minn hemm malaw. X'ħamela in-nemlu ta' xaku? Il-pudina tan-nanna tajba ħafna, U x'ħin sar allura, x'ħin sar? Tirranġajtu għolna l-arloġġ. Għaddit kwarta. Ejna ftit, Ġulja lil inti, ejna ftit. Tajjeb ori jolna. Għaddit kwart oħra, mela saru 8:15. Tajjeb saru 8:15. Ma bazzat kielu mindaw. Jieklu. Għankomplu ta' kemm hawn Nemel waħda din. Tajt, ħanaraw. Fil-ċina, daħal in-nemlu ta' ħefu. Ejja ħansarma kull mawn. Ħanieħu l-vetrina. In-nemlu sejjer minn hemm malaw. Waħda din, anka l-vetrina ħadu, Għax la ċaqlaq il-vetrina li kienet probabbilment bħal tagħna mimlija platti u skutelli, ta' waqqa xi skutella hawnhekk x'kien kienet iġorra. Tisel xi skutella ra minn ġol vetrina, issa dik x'jambuha dan Nemel, Taħsbu x'se jagħmlu biha dil-vetrina? Jarmu għalek, ħajobduha biex jarmuha. Ħajsarmaw il-ċina u veru ħajżarmaw wara kemm ilhom iġorru affarijiet, Imma nixtieq inkun naf x'jambuha huma din il-vetrina. Forsi min jaf, mhux ħajamlu dawn l-affarijiet kollha ġol vetrina. Min jaf? Urina l-ħin inti Ġulja lejn. X'kien sar? Kważi. 8:09, 8:09. Għaddej il-ħin, Kelina waslet. Le, subaħjar tasal, għax ħajamlu diżastru ġol-ċina tagħha daw. X'taħsbu? Ejja ħankomplu nqalbu. Issa l-ħala l-anġa l-arloġġ inti Odrien tal-attant. Kelina daħlet fil-kċina. X'sar? Missu farina u mill-kuċċarina, mis-sikkina, mill-mandolina, mill-panina, mill-plattina, mill-laġina, mill-werqa tripsina, mill-pudina, mill-vetrina. Tafu x'sar minnhom? X'sar minnhom, X'sar minnhom? Il-Nemel kaxkru kollox. Taħsbu l-indunat Kelina issa li kaxkru kollox il-Nemel, Għabdit għal xi nemla minnhom. U x'l-aħħar nemla din, in-nemlu ta' ħefu, u x'l-aħħar waħda. Ġiet fil-ħin u rat għabdit għal din in-nemla ġol il-vetrina. X'kien sar issa? id-9:15, araw daqsxejn, saru id-9:15. Għax id-damet naqra wkoll, damet naqra. Laħqu għamlu ħerba fil-kċina tagħha. Ekku. Tajjeb. Issa hawnhekk tfal araw daqsxejn. Għandna iċ-ċiklu tal-ħajja tan-Nemel jekk tidħlu fuq l-internet isibu ħafna attivitajiet marbutin maċ-ċiklu tal-ħajjiet ta' diversi kreaturi. Hawnhekk illum aħna għandna iċ-ċiklu tal-ħajja tan-Nemel. Mela, kif qegħdin naraw l-ewwel qed nibdew mill-bajt. Mela l-ewwel ikollna l-bajt. Wara l-bajt isir l-arva. Imbagħad ikollna l-fosqa jew il-pupa, nistgħu nużaw iż-żewġ kelmiet. Imbagħad ikollna n-nemlu. Meta jikber in-nemlu jerġa' jkollna l-bajt u dak huwa ċ-ċiklu tal-ħajja. Il-ħajja tibqa' għaddejja. Tajjeb, x'ġerilkom minn dak kif oġobkom? Gustusu, hemm xi biċċa li iktar oġbitkom?
Meta għabditu Nemel. L-aħħar biċċa mela meta ġiet il-Kelina. Inti di, jiena taf liema li tajbit biex meta ġiet il-Nemla u ħadet il-pudina, għax jiena nħobba ħafna l-pudina. Kont ħobbuha. Tajjeb, issa jiena ħanagħlaq il-ktieb. Issa xogħolkom huwa illi tpoġġuli l-affarijiet wara xulxin u intom provaw magħna ma nistgħux niftuħ il-ktieb ħanqogħdu fuq il-memorja. Ħadd poġġuli l-affarijiet wara xulxin. Mela flimkien ħadd iddeċiedu li ma ħadu l-ewwel, li ma ħadu t-tieni, t-tielet, ir-raba' u l-kumplament. Fidejkom! Min xiex bdejna? Ħanħalli fidejkom għamluhom li wara xulxin hekk. Mhux fuq xulxin, wara xulxin. Min xiex bdejna? Li ma kienet l-ewwel Nemla li ħadet xi ħaġa? X'ħadet? Is-sufarina. Mela wara xulxin, għamluhom wara xulxin. Imbagħad wara s-sufarina x'kien hemm? Is-sikkina kien hemm wara s-sufarina. Aħsbu ftit. Attenta is-sikkina ġurja. Isa, inti aħseb ftit ukoll, Isa. Taqbel ma' Ġulja lin l-ewwel is-sufarina. Panina. Isa, għamluhom wara xulxin, provaw, issa bad niċċekkjaw. Ħanaraw kemm tiftakru. Intom tiftakru x'kien hemm? L-ewwel is-sufarina vera kien hemm. Hawnhekk. Senta bis-sikkina. Il-feċina fejn ħadd tagħmilha inti? L-aħħar nett. Hekk taħsbu, hekk tajjeb. Poġġi bil-qiegħda ħa niċċekkjaw mal-ktieb mela intom x'taħsbu? Poġġewhom tajjeb wara xulxin. Għamek bidla tal-aħħar sa Ġulja lin. Konvinti tridu tbidlu xi ħaġa jew ħadħallu kollox kif inhu? Għajna nbidlu sal-aħħar hawn. Konvinti lesti? Hekk taħsbu? Għadhom ma ddeċidewx hawn. Taqbel magħha inti? Le? Xi tbiddel kieku? Waqgħet is-sufarina jaqgħu. Ma ġara xejn, ma nafu li s-sufarina mela poġġejtuha fl-ewwel post, hux vera. Ejja ħa niċċekkjaw mal-ktieb hux veru. Mela hawnhekk kienet għandna lil Kelina fil-kċina, ma kienx hawn. Il-kwiet għalkemm kienet dieħla, ma naħseb Kelina ma kienx għadha ndunat biha. X'kellna l-ewwel? Is-sufarina. Tajjeb għamiltu intom mela. Imbagħad x'kellna? Il-kuċċarina. Tajjeb għamiltuha mela. Imbagħad x'kellna? Is-sikkina. Tajjeb għamilna mela is-sikkina fil-mejda. Mela l-mandolina kien imiss hemmhekk, il-mandolina ħankomplu naraw. X'kellna mbagħad? Il-panina u mbagħad il-plattina. Mela hawnhekk kellna naqra tal-inkwiet. Ma ġara xejn. Għalihom. Għalfejn. Għalfejn għamilti. Għalfejn għamilti. Di x'inhija? Mela x'inhi tagħmel din? Konvinti? Tridu tbidlu xi ħaġa issa jew kollox jibqa' kif inhu? Ħanaraw. Mela s'issa għedna il-panina u l-plattina. Wara l-plattina x'kien hemm? Plattina mbagħad it-torsina. Taħsbu issa tajjeb issa? Mela u l-ġina u l-pilsina. Imbagħad il-pudina u fl-aħħar kellna il-vetrina. Tajjeb. Ovvjament jekk nerġgħu nilagħbu naħseb li issa joqogħdu ħafna iżjed attenti
U issa naħseb illi kieku jġibuha tajba mal-ewwel. Tistgħu tkomplu tilagħbu magħna, pruvaw poġġu l-affarijiet wara xulxin skont l-istorja. Tajjeb, u nistedinkom biex terġgħu tkunu magħna darba oħra. Nfakkarkom li dawn is-sejjer huma miġnuba lilkom il-Kunsill Lokali ta' Ħalsatu flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Interizmu. Ħanħallukom iltaqgħu darba oħra. 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħa u xaw, jisimgħu storja oħra. Saħħa u xaw, jisimgħu storja